L-industrija tal-catering f'pajjiżna kull ma jmur mhux qed tibqa' waħda sostenibbli. Għalhekk il-Gvern għandu jieħu azzjoni minnu fih u jressaq miżuri li verament jgħinu lil dan is-settur fosthom billi jnaqqas il-VAT. Waqt laqa li l-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering kellha mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li jiskellmet dwar il-proposti li fasslu għal budget li se jitressaq ftit tal-jiem oħra, fejn fost oħrajn qed jappellaw lill-Gvern biex inaqqas ir-rata tal-VAT. Aħna li qegħdin nipproponu bażikament hija li niġu għana level playing field ma' setturi oħra fit-tourism industry. Ġifieri fejn tidħol VAT, fejn tidħol Work Regulation Order, palma spjegajna ħafna mill-pajjiżi fil-Mediterran u fl-Ewropa ir-rati tat-taxxa tagħhom tal-VAT tagħhom hija ħafna inqas minn tagħna. Pajjiż wieħed hemm li hu iktar ola minna u l-oħrajn bħala speċjalment fil-Mediterran ir-rata tal-VAT fuq l-ikel hija dejjem l-istess bħalma hija dik tal-lukandi. Kemm accommodation u kemm services, food service huma ugwali. Lejsu rid ukoll tħassib tagħha l-fatt li din l-industrija m'għadix waħda sostenibbli. L-ikbar fattur huwa li ħafna mill-pajjiżi ta' barra minn Malta għandhom importation rate ta' 7 jew 8%. Pereżempju l-Italja minn għalija l-importation rate tagħha hija xi 8%. Aħna Malta 70%, 70% tal-prodott tagħna huwa importat. Dak jagħmel ġa differenza bl-inflazzjoni. L-increase mill-li ġara mill-Covid la u mill-gwerer il-prezzijiet għalew minn barra. Aħna qed nimportaw 70% tal-prodott tagħna, mhux bħal pajjiżi oħra li għandhom ħafna prodotti in-house. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tkellem dwar kemm huwa importanti li r-rata tal-VAT tonqos, dan sabiex is-settur ikollu aktar għajnuna mill-Gvern. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm id-deputati nazzjonalisti Mario De Marco, Ivan Bartolo u Jerome Caruana Cilja. Huwa ta' sodisfazzjon nara li l-EIS ħadet on board dak li aħna ilna ngħidu dwar ir-riduzzjoni tal-VAT għal-ristoranti anki għaliex dan jista' jgħin ir-ristoranti jiffunzjonaw aħjar, jinvestu aħjar imma wkoll jikkumbattu l-prezzijiet għolji li huma qegħdin jiffaċċjaw. Ovvjament dana jawgura tajjeb jekk bla dubju isir għaliex anka il-konsumatur ikollu prezzijiet aħjar, però mhux biss. Aħna nemmnu li xorta waħda jkun hemm iktar revenue, xorta waħda anka l-Gvern jkun qed allura jdaħħal iżjed u allura ikun win-win situation. Bernard Grech qal li l-interess tal-Partit Nazzjonalista huwa li pajjiżna jimxi l qudiem u li n-negozji jirnexxu. Tkellimna dwar il-qagħda in ġenerali tas-settur tar-ristoranti f'pajjiżna dwar il-prodott anki turistiku li huma joffru, dwar l-esperjenza u anka dwar il-ħaddiema li jgħidulna l-diffikultà kbira li qegħdin isibu biex propju isibu l-ħaddiema illi għandhom bżonn. Tkellimna fuq l-upskilling, reskilling ta' ħaddiema, tkellimna wkoll dwar dak kollu li b'xi mod jew ieħor qed jeffettwhom u allura f'dawn id-dialogi, f'dawn il-konsultazzjoni dejjem ikollna l-opportunità biex nitalmu aktar ħalli nindirizzaw l-issues għaliex il-Partit Nazzjonalista huwa l-partit illi mill-Gvern se jkun qiegħed jindirizza dak li qed jeffettwak għaliex il-ħajja aħjar tiġi propju mill-ħidma politika f'direzzjoni ċara u deċiża. Bħalissa pajjiżna għandu ftit aktar minn 3,000 stabbiliment f'dan is-settur illi jħaddmu madwar 30,000 persuna.